Lejla tajba ħbib tiegħi ġejt mitlub ftit tal-ħin ilu mill-editur biex nagħmel video b'urġenza fuq l-affarijiet li ġraw tard wara nofsinhar u iktar kmieni llejla fejn għandu x'jaqsam it-tim favoriti l-Juventus. U l-iskop ta' dan il-video u biex nagħti naqra fatti ta' dak li ġara u x'se jiġri minn issa hemm. Mela, il-Juventus ġew ippenalizzati fil-kampjonat preżenti 15-il punt. Ġifieri mit-tielet post b'37 punt niżlu fl-10 post b'22 punt. U ħanispjega għalfejn ġiet din il-penalità. Issa jista' il-każ li meta nkun qed nagħti din l-ispjegazzjoni fuq kif ġiet il-penalità, ħansemmi xi affarijiet, xi kliem li forsi għal Malta m'għandniex imma l-Italja huma istituzzjonijiet li huma jaħdmu ftit differenti minn Malta. Mela, preċiżament ġara hekk. Fis-27 ta' Mejju tas-sena l-oħra, il-Juventus, in-Napoli, is-Sampdoria u hemm ammont ta' timijiet oħrajn kollha ġew assolti, jiġifieri ma nstabux ħatja li fil-każ li ikun hemm il-ħkapitali. Il-ħkapitali qed nitkellem id-differenza bejn beħ u xiri fil-valur tal-plejers. Reċentament reġa' kien hemm set ġdid ta' interċettazzjonijiet ftit qabel il-miliet u saret talba biex l-ewwel proċess jerġa' jinfetaħ. Meta nfetaħ l-ewwel proċess, in-Napli qalulhom mhux ħandaħlukom fil-każ, eżentati għax m'għamlu xejn. Xi ħaġa ma daqqitlix nħalliha. Iktar kmieni llum l-aħbar li dwiet kienet li l-ebda klabb m'għamel xejn minn dawn il-klabs kollha ħlief mill-ġdid il-Juventus. U għal-ħabta ta' nofsinhar jew ftit ta' ħin wara, il-Prokura Federali talbet għal tnaqqis ta' 9 punti fil-kampjonat preżenti. U din kellha tmur quddiem il-Qorti tal-Appell tal-Federazzjoni Taljana tal-Futbol u din kellu joħroġ ir-riżultat mhux iktar tard minn nhar it-tnejn li ġej. Ir-riżultat kif qed ħareġ b'din il-penalità. L-intenzjoni kienet ċara għax semmiha Giuseppe Kine li l-Juventus jiġu jispiċċaw barra miż-żona Ewropea. Issa kif inhu s-sitwazzjoni bħalissa, il-Juventus mhux qegħdin bogħod xorta minn kwalifikazzjoni fil-Conference League. Għax kull m'hemmx 3 punti, meta tbaqa' prattikament round sħiħ x'intlagħab. Imma għalissa mhix ħanidħol f'x'jista' jiġri mhux jista' jiġri. Issa il-Juventus għandhom fi żmien 10 ijiem millum jirċievu il-motivazzjoni wara din is-sentenza jew kastig. Però il-Juventus jistgħu imorru quddiem il-koni ma qatt ma jistgħu jingħataw skont, jiġifieri ħanitkellem ċar. M'jistgħux minn 15 jinżlu 10 il-penalità, jew ħadd tiġi kkonfermata s-sentenza jew le, u raġuni hija waħda għax il-Juventus iridu jikkontestaw kemm il-proċess huwa leġittimu li dan sar bih. Mhux fuq is-sentenza fiha nnifisha. Issa, lil hemm mill-Juventus litteralment il-bord tad-diretturi kollha li spiċċa nhar l-Erbgħa li għadda kollha ġew ikkastigati. Jew ex diretturi li m'għadhomx jaħdmu jew jirrappreżentaw il-Juventus. Mela, in primis
Fabio Paratici weħel sentej u nofs, Agnelli weħel sentej, Arrivabene sentej u d-direttur sportiv tal-Juventus preżenti Cherubini weħel sena u 4 xhur. Nedved u komponenti oħra tal-bord tad-diretturi weħlu 8 xhur kull wieħed. Issa, dak ifisser li llum il-Juventus jinsabu mingħajr direttur sportiv. Għax Cherubini ma jistax kif inhi s-sentenza jirrappreżenta l-Juventus bħala direttur sportiv. Ġieli minn issa hemm Juventus idu jfittxu direttur sportiv. U jista' jkun illi sa tmiem l-istaġun l-indikazzjoni tmur fuq Marco Mannek minn ix-sejjer żball li huwa d-direttur sportiv tal-Juventus Next Gen. Jiġifieri li huma l-Juventus Under 23 fi kliem sempliċi. Issa, daka rigward Cherubini. Rigward Paratici, il-Federazzjoni Taljana ħatkellem lill-UEFA u lill-FIFA peress li huwa għandu impjieg mat-Tottenham biex is-sentenza tiġi applikata ġol Ingilterra ħalli iwaqfulu xogħlu. Dment li Tottenham ma għandux azzjoni qabel u min jeddhom iwaqfulu xogħlu. Dak huwa x'ġara llum. Issa, x'ħajġri fl-aħħar ta' frar li ġej? Fl-aħħar ta' frar li ġej ħassir mill-ġdid inkjest oħra fuq dawk il-fatti li ħarġu ftit qabel il-miliet u hemmhekk il-Juventus jistgħu jagħmlu sospensjonijiet oħrajn. Issa dik fuq dik irridu nistennew u naraw. Ftit tal-minuti ilu tkellmu t-tliet avukati tal-Juventus li huma Bella Cosa, qed tkun jomhom San Giorgio u Apa u qalu li ħajjistennew dawn l-10 ijiem sakemm jirċievu iswed fuq abjad is-sentenza ħalli mbagħad huma jibnu l-argumenti tagħhom biex imorru quddiem il-koni għal din ħanaraw jekk hux is-sentenza ħateqpa' jew tiġi mneħħija. Għax qegħdin nisqu li saret disparità ġifieri l-Juventus ma ġewx ittrattati bħat-teams l-oħrajn. Dak huma l-affarijiet fi ftit kliem li ġraw illum. Issa, di żgur ħadd impatta b'xi mod lit-tim psikoloġikament. Issa, fl-aħħar ħinijiet qed nara ħafna ritratti anke minn plejers in primis il-goalkeeper Perrin li nkatella ritratt tat-Tim Maqgħud, il-Juventus per se fil-profil tagħhom tellgħu ritratt tat-Tim Maqgħud. Dak għax ġara mill-lat tal-klabb Juventin. Issa, jekk ittir u jidħu l-Juventus il-barra mill-Ewropa, il-Juventus xorta għadhom jistgħu jikkwalifikaw f'xi kompetizzjoni oħra, jew fil-Conference kif qed, jew kemm il-darba jirbħu l-Koppa Italja jgħaddu għall-Europa League, jew saħansitra jirbħu l-Europa League jistgħu jidħlu fiċ-Champions League. Dawn huma kollha xenarji li jistgħu jiġru biss il-UEFA tista' twaqqafhom għax tgħid li hemm proċess għaddej ġol Italja. Ma mhux ħanitkellem fuq affarijiet li ma jistgħux jew ma nafux se jiġri. Jiena il-mistoqsijiet tiegħi jiġu hawnhekk. Jekk sar il-ħażin irid jitħallas. Jiena mhux billi huwa tim favoriti min jagħmel il-ħażin iħallas. Biss għalfejn il-Juventus biss u mhux it-timijiet l-oħra. Ma il-Juventus ma min kienu jagħmluhom id-deals tal-plejers mhux magħhom infushom żgur. Jiena studjajt l-accountancy, l-economics u management. Safejna fin deals dejjem isiru bejn ġiex partijiet. Qatt ma saret ma' bniedem innifsu jew ma' entità fiha nnifisha. Dik l mistoqsija. It-tieni mistoqsija hija għalfejn proċess daqshekk maġġel, ġifieri hija xi ħaġa li tistona immens, ġifieri din biċċa xogħol. U it-tielet li issa l-opinjoni tiegħi hawnhekk u ntemm dan il-video ta' xar minuti hawn huwa li jiena nemmen Juventus huma iktar ippreparati legalment, ekonomikament, minn lat ta' liġi, ġifieri hemm minn dak il-lat il-Juventus huma kavert.
biex ma jerġgħux jiżżufjattaw bina kif għamlu 17-il sena ilu. Imma jiena dejjem nibqa' nemmen illi huma qegħdin jagħmlu minn kollox biex jeqerdu lil Juventus mill-kampjonat Taljan għax jafu illi jekk ħajkisruna mill-ġdid ħanerġgħu nibnu mill-ġdid. Il-lejl it-tajjeb u ħbieb Juventini taqtgħux qalbkom nel bene e nel male. Dik il-ħajja ħalissa din nel male imma il-bene il-bnazzi ħallisa wara l-Maltemp jiġi l-bnazzi ħanet il-qawl Malti. Ix-xemx titla' kulħadd. Forza Juve u fejn olla fejn ħbieb, saħħiet.